Attilet sena konsekutiva, both parts of l-imkimijek, Clifford Galea, nar il-ħat li tatallulju mill-nofsenar sa' 6 ta' filaxija fuq Seahorse Cruise. DJ Smala u koll ħajkunu għedini jall-ground, ovvjament, pertinent s-sajti, kif u koll ġimtom, għadber sa' 15 euro, bis kolkom open bar kif u koll code buffet. ċemplu 7904-5856 u għu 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 għ